Mela, skużawna ta' dik il-waqfa, issa ħankomplu l-video u l-video ħankompluh għaliex suppost kellna nagħmlu nofsija biss, imma peress li qed nitkellmu fuq suġġett daqshekk importanti, ħassejna li għandna nkomplu niddiskutu u nagħmlu nofsi oħra. U fil-fatt konna qed nitkellmu fuq il-mewt ta' Defni Caruana Galizia u kif impattat lil-kittieba li huwa suġġett forsi li fora pubblika qatt ma ġie diskuss għaliex niddiskutuh bejnietna bħala kittieba, imma pubblikament forsi ftit li xejn saret din id-diskussjoni. U r-realtà hi almenu mill-esperjenza personali tiegħi u nassumi mit-tweġiba ta' Alex illi jaqsam miegħi ħafna minn da li ħanejt ukoll naħseb illi il-mewt ta' Defni lilna bħala kittieba impattatna b'mod li bidlit li ħajti kollha ta' fuq, ġifieri, speċi dal-avveniment biddil li ħajti ta' fuq. Ġifieri l-impatt tiegħu kien kbir fuqna. Minn barra dawk il-kittieba li għax peress li huma bla bajt da mhux se taffettwhom dil ħaġa u jibqgħu għaddejjin jagħmlu l-istess affarijiet li kienu qed jagħmlu qabel mingħajr l-ebda differenza ta' xejn. Jew mhux bla bajt, jew għandhom interessi għandhom kull dritt ikoll interessi li l-status quo kif qiegħed jaġġevolhom. Ma jfissirx li ma jkunux ixxukkjati fuq li ġara, ħafna min-nies normali ma jidux gost dal-affarijiet u maħniex mafjużi u hekk, imma hija sitwazzjoni li they rationalize it biex xorta għalsom komdi fi situazzjoni kif inhi. Ħanajdu, kulħadd jagħmel sa ċertu punt ħaġa oħra. Ma f'da l-każ huwa daqsxejn importanti li n-nies ikunu mhux they don't only rationalize, jaraw l-affarijiet. Kif qal William Burroughs, the naked lunch, the food at the end of your fork, what is it really? Inti qed tieħu biċ-ċalaħam, imma what is it really? Thing, where does it come from? U ħafna nies, ħafna kittieba ma nasibx li għandu għadi Maltin. Tagħmel kitba tagħhom stess, ma jkunx hemm dak l-approfondiment ta' mhux biss taħsib ta' emozzjoni, kun kollu surface kemm naf nikteb sabiħ u kemm għandi metafori sbieħ. Ejja ma għala bibi mill-metafori, inti xi tħoss eżatt, inti taf, insomma. Le, interessanti ħafna li jattajtek u jirrefletti u kol forsi. Nerġaw niddiskutu l-istess temi għaw, imma iktar f'dettali, għaliex din hija r-realtà tal-letteratura ħafna minna fl-istorja tagħha. Ġifieri kif konna ngħidu, Juan Mamo huwa eċċezzjoni. U għalhekk jiena insib l-antoloġija tal-letteratura mqarba u kittiba bħalkom importanti, mhux għax forsi kittiba li jiffukaw biss fuq l-estetika jew mhumiex kontroversjali mhumiex tajbin, ġifieri jista' jkollok kitba li mhix kontroversjali li hija tajba wkoll mhux qed ngħid hekk ġifieri. Imma hemm da l-importanza dan nuqqas ħanajdu hekk kbir fil-letteratura li isu jgħat ma nafx x'inhi l-kelma Maltija ta' skużani, ġifieri isu it's engaging with society proper. Minn flok impenjata, eżatt, ma' soċjetà impenjata mhux b'mod attivist, qed ngħid, ma' impenjata fil-ħsieb tagħha, fil-kuxjenza tagħha. Issa ovvjament jekk kittieb huwa impenjat bil-fors irid mhux bil-fors, ma nista' nistaqsik, eżempju, x'taħseb inti fuq il-ħsieb tas-soċjetà Maltija, ġifieri jekk inti timpenja ruħek mas-soċjetà, ġifieri inti b'xi mod jew ieħor tifhem kif taħseb di b'mod holistiku, ġifieri aggregat. Is-soċjetà taħseb. Eżatt, kif taħseb is-soċjetà Maltija. Diffiċli tiġġeneralizzaw kollu. Mela, ejja morru fuq Defni mela. Is-soċjetà Maltija, kif taħseb fuq il-mewt ta' Defni? Maqsuma. Maqsuma hemm ċertu gradient ta'
qasmiet bejn il-qasmiet l-oħra. Ngħidu aħna hemm min kien ħoss li kien l-ara avveniment ta' dawn l-aħħar 20, 30, 50 sena, whatever. U hemm min jitfalek laughing emoji fuq Facebook taħt artiklu jew post dwar din ħaġa. Dawk huma żewġ extremes. Imma bejniethom għandek ħafna gradients. Ma nistaqsejni fuq l-awturi li jgħixu fis-soċjetà li taħseb minn dawn l-estremitajiet. Awtur huwa bniedem, mara jew raġel. U jgħix jew tgħix ġo din is-soċjetà. Allura ħantik eżempju, meta għandek duda ġo tuffieħa. U tkun għexek ħajjita kollha ġo tuffieħa. U inti tikdem it-tuffieħa u tsib id-dud tiegħek. Imma id-dud tant għex fit-tuffieħa li bażikament huwa magħmul sustanza isu tuffieħa. Jiekol tuffieħ, jaħraq tuffieħ. I mean, it has become part of the ecosystem tat-tuffieħa. Ġifieri inti id-dud qed tiklu ma tikol hija parti mit-tuffieħa. L-istess awturi jew artisti in ġenerali huma parti mill-ekosistema tas-soċjetà li jgħixu fiha. Allura sa ċertu punt garbage in, garbage out ukoll. Jekk hija soċjetà mnejka ħafna mill-awturi sakemm ma jkunux artisti wkoll, jiġifieri they can go above, ħajkunu riflessjoni fit-tajjeb u anke fil-ħażin tas-soċjetà. Biex tkun kommentatur, ma biex tkun artist, kittib li you hold a mirror up to the society, will force toħroġ naqra minnha. Ma tistax titħu pass lura u għal ċerti nies diffiċli immens. Għalija kien faċli għax jiena l-owner bil-kemm ħajti adulta għax ħafna minnha laqas kont Malta. Allura hemm ċerti affarijiet li għalija ġew faċli għalija, anke li nitkellem ma naċċettax il-ġie Repubblika u hekk. U għal-nies oħra dawn l-affarijiet kienu iktar diffiċli għax kienu iktar ingranati fil-cogwheels, fil-makkinarju tas-soċjetà. U diffiċli toħroġ minnha jekk inti ħatikteb li tkisser sewwi. Imbagħad tkun ippubblikata, imbagħad ħatmur xogħol l-għada fl-uffiċċju u hemm Mrs. Grek li tmur quddiem kull jum u tħarslek bl-ikra waqt li tagħmel kafè ħadd iddejja. Imma jiena ma kelli l-ebda Mrs. Grek tħares lejja bl-ikra. Brussell, meta ktibta kont Praga wkoll għas kont Malta. Allura, da biex insemmi jiena x'inna l-istorja tiegħi li. Allura, for an author to actually speak about society, they have to take a step back. They have to be a bit looking in from the outside, while still xorta ikunu minn ta' ġewwa u sa ċertu punt. Per eżempju, meta s-sriet tiegħi s-proġew sar-Benodi u kompletament storja ta' ġewwa, imma fl-istess ħin il-ħarsa hija minn barra, totalment minn barra. I am looking in while being inside it. Issa, jekk nikteb fuq is-soċjetà Maltija kif inhi issa, ma nistax. Għax I am just outside minn ġewwa. Jiena nisma' ċerti affarijiet dwar Malta, għalija qisu pajjiż stranġier issa. Tant u jien minix nation. Alex, din imma hija problema illi biex tkun artist, biex tkun kittib, eżempju Malti, xaħna kittib, għarra biex tkun kittib Malti u tifjorixxi bħala kittib Malti. Jekk is-soċjetà hija imnejka bit-tali mod ta' il-partiġjanizmu eċċessiv illi iwassal għan nepotizmu, il-nuqqas ta' meritokrazija, l-korruzzjoni, il-rent seeking u daw l-affarijiet kollha. Kif qed tajt int allura
għandek situazzjoni li biex tkun artist u tkun kittib f'Malta, ovvjament inti trid l-appoġġ tal-istat, trid tkun aċċettabbli għal ċertu istituzzjonijiet, jien naf eżempju trid issib xogħol bħala teacher, jew academic fl-università, allura trid tkun fis-serkiet tal-università, ġifieri b'xi mod jew ieħor. Il-makkinarju. Eżatt, trid tkun parti mill-makkinarju, kella m'għandekx kella jew mhux m'għandekx, imma hija diffiċli ħafna. Allura qegħdin jisu situazzjoni li biex tkun artist trid literalment kważi titlaq mill-pajjiż, issib source of income barra minn Malta biex inti tkun indipendenti biżejjed li il-voċi letterarja tiegħek tkun autentika, li tkun biżejjed aperta u bla li b'dawk il-limitazzjonijiet kollha li qed issemmi inti problema ma' kbira allura ma tantx ikollna letteratura ħabba fek. Ifhem Mark, il-ktieb li ħreġ. Min huma l-awturi fih? Il-letteratura mqarba, l-antoloġija. Mela, hemm Giuseppe Stagno, Loren, inti. Giuseppe Stagno il-ma kelmu ħafna, ma minn għalija jgħix hawnhekk. Brussell. Loren Vella wkoll. Loren Vella tgħix barra wkoll. Tgħix barra wkoll Loren Vella, U jien? Imbagħad Emanuel, le? Emanuel jgħix Malta, jaħdem l-Università. Ġifieri l-ikbar tnejn, Emanuel u Buttigieg jgħixu Malta. U l-iżgħar tlieta jgħixu barra. Karl Kembri jgħix barra wkoll. Eżatt, Karl terġa' Karl qed l-Ewropa. Tara li qed tgħid it is actually in action. Aħna kollha tlaqna. Alright, mela ħankun ftit idealista issa. Mhux ħaġa tajba, jien mhux Le, żguri mhix ħaġa tajba li l-kittieba kollha jitilqu barra minn Malta. Imma ħankun idealist. Jien naf, eżempju, idealist u spekulativ. Jekk eżempju ikun hemm politiċi li jiġu imħarkin fuq il-każ ta' Defni. Taħseb illi tibda, mhux ħadbiddel, imma għall-inqas tibda tiftaħ ftit is-soċjetà fis-sens li qed iġġib dik il-ġustizzja lura li ma kellniex. Qed tiftaħ ftit dawk il-bibien li qisek għalat li permess tagħhom telqu ħafna nies. Ġifieri taħseb hemm affarijiet li jistgħu jiġru li jbidlu għad il-ħaġa fil-pajjiż hekk b'mod ġifieri kbir. Mhux qed ngħid fondi mill-gvern u hekk, qed ngħid is-soċjetà kif qed taħdem hekk u x'inhu jiġri bħalissa fis-soċjetà. L-ekosistema tas-soċjetà Maltija. Li tista' tieħu iktar nifs. Eżatt. Eżatt, tibda tieħu nnifs hekk, tibda jieħu r-ruħ. Mistoqsija tajba mmens. Kek xi politiċi, mhux ħansemmu smijiet għax ma nixbżem nafu minn huma, jiġu mħarkin u anke jispiċċaw ħabs għal tilta Defni. Tkun ħaġa inkredibbli l-ewwel. Għajna ħaġa li anke barra minn Malta ma tantx tiġri. Taħseb li Trump ħajamel minuta l-ħabs? Le. Żgur għandna mhuwiex. Biex insemmu wieħed. Jew xi Bolsonaro m'għandekx ċans. Dejjem jħarbuhom l-affarijiet. Huma każijiet vera rari li jiġu. U jiġu. Imma mhux daqshekk kemm għandhom jiġu. Imma Malta, l-problema ta' Malta jekk iridu nsejħula problema hija mhijiex biss din ħaġa tal-politiċi tal-ġustizzja hija li biċċa ta' blata żgħirament b'9 miljun ruħ fuqha. M'hemmx post, m'hemmx spazju. Meta kelli dik kont tisni Norman Lowell u qed nibża ngħidha m'hemm spazju għax mhux għalhekk qed nirreferi. Mhux għall-immigranti u hekk. Imma l-fatt li inti kull fejn tmur hemm nies li taf. Inti biex tkun artist
veru tajjeb trid tkun recluse Malta biex taħdem sew, għax inkella ħad tkun wisq kostret u ristret minn high-tech stess, għax imbagħad ħadd tiltaqa' ma' dan u dik u ħatara dan. Sorry, ħan waqfek, imma jien għandi l-impressjoni, forsi sejjer żbaljat, li Daphne kienet fil-fatt recluse, li di dejjem kienet. Appuntu, eżatt, Daphne hija, l-għalet Daphne, ok, kienet tikteb, ma nisix bħala kittiba, kienet hybrid ta' fl-affarijiet, u hemm problemi fiha dik ukoll, imma m'hemmx għalfejn nitlu fihom. Daphne fil-fatt kienet recluse biex tikteb l-affarijiet li kienet tikteb. Ma fiex, imma mill-ismajna ma tantx kienet għamma nisu toħroġ, fejx il-bidmija, l-bot. Għax bil-fors, biex tikteb l-affarijiet u biex tindaga l-affarijiet li tsej, ma t-settax ikolla social life. Mux biss għax il-nis, għax ħat il-taqma nis li għajru għaj, jew jiġru għaraja fit-triq u jgarraw la xaħġa, imma by its very nature, il-xola kien jirrekjedi li ma jkollix ħbib propja, ħalli li kella, u setet tikteb fuqhom, imma ħanerġa' ngħid dik storja oħra li mhix relevanti għal dak li ngħidu. Imma appuntu, kienet recluse. Artisti importanti Maltin ta' Pinġija jiġi li naf personalment. Mut minnhom kienu recluses ukoll. Forsi għal raġuni toħra, ma xil-kitba differenti tal-arti. Imma il-fatt li inti tħossok dejjem kostret u ristret ċertu makkinari hija problema għall-artist, hija problema kbira. Hawnhekk jeżistu wkoll, f'kull pajjiż jeżistu. Immaġna tkun artist New York, m'hemmx il-makkinari ta' ċajta li hemm u biex teża biex jiġu ċerti galleries minn jafx mafjużi u dak tip tal-biża jiġifieri. It is not plain sailing. Imma għandek spazju biex timraħ Pandora fl-istess pajjiż. Bandor importanti wkoll, mhux tispiċċa fil-desert. Malta, take it or leave it is what it is. Għax Malta, it is like Malta pajjiż, imma mhux pajjiż fl-istess ħin, pajjiż. Jagħmilha ta' pajjiż. Imma hemm ċerta affarijiet mhux qed joffrihomlok li għandu joffrilek bħala pajjiż. Isek għandek computer. Ok, Malta computer. Għandu screen, għandu keyboard, imma mbagħad sorry, it-tab, m'hemmx tab, il-full stop le, il-control, le, xorta keyboard, xorta laptop, imma m'għandekx il-enter u il-control, u il-P, prova b'vinta motiħor kif tagħmel il-P. Dik Malta. Alex. Malta, ma ħasin ukoll, irridu jingħaddu. Hija situazzjoni serja għalkemm minn dejjem kienet hekk, minn dejjem kienet hekk u forsi illum il-ġurnata qed issir għax inti eżempju semmejt New York, imma biex ma nkunx qisni wkoll all doom and gloom u il-verità wkoll illi anka inti stess illi l-internet tak il-possibilità li tippubblika. Ġifieri illum il-ġurnata għalkemm għandna daw il-problemi fis-soċjetà Maltija, xorta hemm il-mezzi illi jistgħu jippermettuk illi temanċipa ruħek bħal-artist pratikament u tagħmel dak li għandek tagħmel biex tikreja arti tajba mingħajr ċensura u mingħajr limitazzjonijiet li konna tinsemmu. U fil-fatt ir-realtà hi illi daw il-kittiba l-ġodda. Ġifieri aħna semmejna illi Irvine Welsh kien ta' influenza għal kittiba bħalek u bħal Emanuel u Karl Schembri. Imma hemm ukoll il-fattur tal-internet illi u l-Unjoni Ewropea illi fetħet ukoll il-borders, ġifieri
għaw ħafna, u inti semmejt New York, alright, New York għandek il-limitazzjonijiet, għandek il-barriers to entry, imma wkoll għandek iktar opportunitajiet ukoll għax għandek hemm iktar flus, ġifieri għandek dawn l-affarijiet. Jagħmlu doing their thing. Jien niżet naf mużika f'dawn l-affarijiet u New York għandek il-barriers to entry għal ċerti affarijiet, imma mbagħad għandek ħafna komunitajiet żgħar li jinħolqu waħedhom u Malta hemm minnhom, hemm daqsxejn minnhom, ovvjament skala ħafna iżgħar. U għandi ħafna tagħna f'dawn it-tip ta' nies li jemmnu fid-DIY, jagħmlu affarijiet huma ma jridux jistennew li jinnaf li jiġi xi gran Alla jgħinhom. Importanti li għax hekk jimxu l-affarijiet. Li ngħidha kemm 20 sena li. Imma fl-istess ħin importanti li jkun hemm il-barriers to entry wkoll. Għax inkella, għax l-ekkem sejħa demokratizzazzjoni tal-medja u hekk hija traċedja hija traċedja. Hija ovvjament għandi mixed feelings, f'sens tajjeb li kulħadd jista' jippubblika jagħmel li jrid u hekk, imma f'sens dak ifisser li hemm ħafna għalmex u żiber u affarijiet li mhumiex tal-livell. Li m'hemmx biżżejjed quality control. Issa tgħid intħalli l-array, il-konsumatur ikun il-quality controller. Ma naqbilx, naħseb li hemm bżonn ta' strutturi iżjed infinati mill-sempliċi konsumatur. U hemm tama, hemm min jikkriti, hemm min jikteb. Hemm erba'. Imma ma nafx fejn kont sejjed dan l-argument. Le, kienet diskussjoni interessanti ħafna. Bdejna fuq ftit l-istorja letterarja Maltija u rajna l-qasma bejn il-letteratura qabel il-moviment realista, ħanajdu hekk, ta' daw l-aħħar 20 sena u 25 sena. U għarreferejna huwa Mamol li kien eċċezzjoni għal qabel, u mbagħad iddiskutejna l-aspetti wara l-influenzi ta' il-kittiba realisti u anka x'inhu li qiegħed jagħmel u joħloq daw il-kittiba realisti b'kontrast għal-kittiba oħrajn ukoll u semmejna tkellimna wkoll importanti ħafna il-każ ta' Daphne Caruana Galizia huwa xi ħaġa li jimpattana b'mod dirett, speċjalment lil kittiba. Aħna diġà għamilna iktar ħin. Biex nagħlaq jekk ma jimpurtax, xtaqt nistaqsik. Mistoqsija iktar ġenerika. Għax naf li inti taqra u tisma' ħafna mużika. Tista' tgħidilna x'inti taqra bħalissa u x'inti tisma' mużika bħalissa? Bħalissa qed naqra satanic verses. All right. Ili biex naqraħ ħafna żmien. Meta konna Londra kont xtrajtu u kont mort lura dak fil-92. Kont mort lura d-dar moħbi fil-basket għax bżajt fl-underground u hekk li xi ħadd jara bis-satanic verses u anke hawnhekk jekk ħanaqrah barra naħseb aħjar ma nagħmilx hekk għax hemm erba' ma tantx jieħdu gost. Dak issa bdejtu tagħmelux. U bil-Malti għetlek, rajt sajf, milux, u ġobni għax kont smajt ħafna bih, u l-publikatur Glenn Kalleja nafu, u naf li huwa bnedem serju. Dak kien ara Trojan, ktibti għaj, kien ara qabel ma ħareġ, kien tani xi pariri dal-siju. Allora qed naqra. Imma bħalissa qed nikteb, mhux ħażin, allora mhux qed naqra wis, għax qed nipprova nevita. Għandi bżonn iktar ħin biex nikteb. U allura trid tkun iktar trid tażel sew kif tuża ħinek. Li jien vera hopeless fiha din ħaġa. Trid ngħid xi ħaġa Mark tal-aħħar. Għax ħan nistemaw isna Malta Malta mhux tajjeb, Malta bla sens, eċetera. Dak mhux li kont qed ngħid. Malta hija sitwazzjoni vera partikolari. Anka fil-bini, pereżempju l-kostruzzjoni. Hemm ħafna kostruzzjoni barra minn Malta wkoll u korruzzjoni forsi Malta ma ngħidu li hemm.
Imma peress li d-daqs ta' Malta hija li huwa li hu, iċ-ċokol ifisser li ma nistgħux nittrattaw il-Malta kif pajjiżi oħra jittrattaw lilhom infushom, għax hija microcosm delikat ħafna. Allura, anka fil-arti, fil-literatura Maltija, huwa hija literatura ta' pajjiż. It's a national literature. Imma fl-istess ħin, it is a literature of a small rock, of a small overcrowded rock, which is not only a country. U daw id-dettalji, daw nuances nasib importanti li jiġu li jitqisu meta nitkellmu dwar Malta f'kull ħaġa. Għaliex inħoss li inqablu u ma jkunx like with like. U kol għanna ċertu aspettattivi li pajjiżi oħra jkollhom li aħna ma tantx huwa possibbli li nilqu. Mhux qed ngħid fuq korruzzjoni u hekk, imma fuq ċertu, pereżempju, ċertu kittieba li nixtieq li jeżistu Malta, li x'aktarx il-karattru Malti mhuwiex congenial biex jeżistu daw. Trid tara li l-essenza ta' kitba Maltija ili u tista' tikber, tista' titjieb, imma within its own being, within it, what it is. Ma nistax nistennew li kittib Malti jsir Faulkner, għax mhux Amerikan. Grazzi ħafna, Alex, naħseb kienet konverzazzjoni interessanti ħafna. U ovvjament, jekk tridu taqraw iktar, tistgħu taqraw l-antoloġija tal-letteratura mqarba fej tistgħu sibu li tkisser sewi u anka kommentarju ta' Loren Vella fuq li askellimna fuqu insejt peress li bqajt nitkellem fuq affarijiet oħra, imma żgur ħansib interessanti, Mark, sorry, interessanti li mara kitbet il-kommentarju, għara kont kontent li kienet mara. Għax jiena meta ħarġet l-istorja kien hemm dak il-furur, il-maġġoranza tan-nies li qalu li proset kienu nisa. U l-maġġoranza tan-nies li ddejqithom kienu rġiel. Ma nafx xi tgħidi forsi xi soċjologu jistudja din ħaġa. Grazzi ħafna, Alex, u narawkom dal-boħra. Grazzi ħafna.